Tul il-jum il-pajis fakkar it-telfa tal-4 Maltin illi mietu waqt l-irvellijiet tal-1919 fil-Belt Valletta. Tifkira saret il-ġimgħa filgħodu fil-ħemda taċ-ċimiterju tal-Addolorata f'jum il-Festa Nazzjonali tas-7 Ġunju fejn il-poplu Malti Wawċi fakkar lil martri tal-Patrija Maltin ħutna li ċarċru demmhom għalina u għal pajjiżna. Manuel Attard minn Taslima, Lorenzo Dajer mill-Birgu, Carmelo Abela mill-Belt u Giuseppe Bajjada minn Għawdex. Riżultat tal-irvellijiet kienu mitub kollox 6 persuni fil-waqt li 50 persuna ndarbu. Dawn l-irvellijiet li seħħu aktar minn 100 sen ilu kienu bdew minħabba l-iskarsezza tal-li kellu l-sfidi kbar illi din is-sitwazzjoni ġabet magħha fuq il-familji Maltin Wawċin wara l-ewwel gwerra dinjija. Sentejn wara dawn l-avvenimenti Malta ngħatat kostituzzjoni ġdida li permezz tagħha il-Maltin kisbu gvern immexxi minnhom għall-ewwel darba. Intant aktar tard matul il-jum il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono fl-ewwel ċerimonja tagħha fil-vesti ta' President tar-Repubblika edet kuruna fuq il-monument ta' 7 Ġunju fil-Belt Valletta akkumpanjata mit-chairperson tal-Kumitat Festi Nazzjonali fost oħrajn b'isem ukoll ta' stakkament tal-Forzi Armati ta' Malta.